ta' dan il-jum illi l-Mulej provdinna biex niltaqgħu flimkien. Ejjew ħalli nibdew b'kanzunetta, grazzi Mulej. Il-kanzunetta konna nkantawa fejn kont in-naħa l-oħra u nixtieq li niddedikawha lill-missier tagħna spiritwali. Insilkom anke nqumu wifqa nistendu jdejna fuq martu, fuq daw iż-żewġ ulijiet prezzjużi li għandu fin-natural kif aħna kollu li tiju fi-spiritwal. U passi ħajdulek minn qalbna, we love you in the name of the Lord. Amen. We love you in the name of the Lord. Yes, we love you in the name of the Lord. Yes, we see in you the glory of our King. Yes, we love you in the name of the Lord. Grazie għalik, Pastor. Grazie għalik, Pastor Mariella, tfal. Il-Mulej għazilkom bħala apostol din il-ġenerazzjoni. Maġduħ iktar ħim il-kelma. Naziz ħuna. Grazie Mulej. Grazie Mulej ħalli inkomplu f'dak li l-Mulej jixtieq iwetta llum ukoll. Titlu li poġġi li f'qalbi hekk kif Pastor Mariella avviċinatni biex inkun nista' nixxerja messaġġ u ta' dan nirringrazzjahom ta' din l-opportunità kemm il-Pastor Gordon kif ukoll il-Pastor Mariella. Poġġi li f'qalbi qawwi qalbek fil-missier. U l-ewwel vers li poġġi li fuq qalbi l-Mulej kien Deuteronomju 31 vers 8. U fakkarni anke fil-missier spiritwali dan il-vers ukoll. Għal-kem għawek ħajder il-Mulej. Il-Mulej jimxi qoddimek u jkun miegħek u ma jħallikx wanqas jitilqek. La tibżax u taqtax qalbek. Grazzi Mulej li għanna missier fis-sema li ifakkarna li hu hija dejjem magħna. Hija dejjem magħna ma jħallinix u ma jitlaqnix għall-ebda raġuni. U hemmhekk aħna naraw kemm il-qalb ta' dan l-missier kemm hija miftuħa għal uliedu. Tant kienet miftuħa li bniedem midneb mar quddiemu nnessa dak kollu li għamel fil-ħajja tiegħu u ġabu ġdid. Għalhekk ejjew niftakru minn fejn startjajna aħna, ejjew niftakru minn fejn bdejna. Ħalli l-memorja tiegħek mhux dak kollu li kont tagħmel ħażin, dak ħallih warajk. Imma ftakar minn fejn bdejt u minn fejn tlaqt. Ftakar minn fejn Alla żrak u ftakar ukoll il-min poġġa biex jieħu ħsiebek. Li f'dal każ huma l-ġenituri tagħna Pastor Mariella kif ukoll Pastor Gordon li 100% almenu jien l-ewwel wieħed dejjem ħadd dak li huwa iktar mill-impossibbli li setgħu ituni. Huwa l-istess mod kif naraw il-missier jagħmel magħna jtina iktar mill-impossibbli. Għalkemm aħna xi kultant naraw li nkunu għaddej minn sitwazzjonijiet li forsi nħossuhom diffiċli. Imma fil-verità rridu niftakru li f'idejna tiġa hemm il-vittorja. Din tiġa hija tiegħek, ir-rebħa hija tiegħek. Inti qatt minn tellif, inti rebbieħ. Għaliex? Għaliex Kristu Ġesu wettaq dik il-battalja għalik biex għalik tkun iktar sempliċi. Hemm ħafna taqbil. Meta naraw lill-ġenituri spiritwali narawhom jidhru qabilna. Meta jinqala xi ħaġa l-ewwel ma jidhru huma. Mbagħad nidhru aħna bħala Knisja. Ġesu der qabilna biex imbagħad stajna mmorru aħna. U grazzi Mulej ta' dan li b'dak kollu li wettaq Ġesu f'din id-dinja, ħafna nies komplew jersqu jintrebħu l-erwieħ. Mela bil-istess mod meta il-missier bat lill-missier spiritwali f'din l-art,
Ġara, permezz tiegħu bdew ġejjin l-erwieħ. U bħalma qalu stess issa ftit qabel illi bis-saħħa ta' dak u mbagħad bdew ġejjin erwieħ oħra bis-saħħa taħna l-aħwa li aħna ħriġna mbarra u bdejna nixxerjaw. Mela nqawwu qalbna u niftakru li aħna rridu neqgħu hemm. U l-ewwel kelma li qedlu x'inhi l-kelma li tixtieq tagħtihom qalli ejdilhom kuraġġ. Għax aħna qegħdin fi staġun ġdid. Bdejna sena oħra. Is-sena li għaddiet waqfet imma bdiet il-ġdida. Mela jekk inti llum għadek ma bdejx tirranka għamel minn kollox, issa ħajibda t-talb u ħajibda s-sawm. Startja lilek innifsek, għamel mezz li tagħmel effort biex tkun hemm. Hu il-ħajja fi Kristu bis-serjetà. Tħallix il-ħin ftit ħin li baqa' jintiliflek fix-xejn. Jekk inti għadek żgħir taħsibx li qed taħli l-ħin imma tiggwadanja. U speċjalment iż-żmien taż-żożija fejn iż-żmien taż-żożija jurik it-toroq tal-qudiem. Illa għaliex jekk inti f'dan iż-żmien m'intix ħadd timla dak li għandek bżonn, xi ħadd mur tfittex ħassib bir void. U dak il-bir void jista' jkun li jkun niebeż biex timlih, jekk ma tkunx lest li taraf kif il-mulej jibdlek. Jiena mill-esperjenza tiegħi nista' nitkellem illi mingħajr il-mulej il-ħajja tiegħi kienet vojta. Ma kienx hemm sens fiha bħal minn illum. Illum hemm skop, il-fatt li tqum filgħodu taf li tibda tfaħħal lilu, tiġi għandek l-ewwel ħaġa ta' skop fil-ħajja tiegħek. Il-fatt li qomt filgħodu taf li tiġi hemm xi ħadd qed jistennik. Apparti li grazzi mulej għandna fli għandi l-mara u għandi t-tifla u għandi l-ommi u l-ommi missier spiritwali. Imma apparti daw hemm Alla l-missier li filgħodu qed jistennini. Filgħodu qed jistennini niftaħ għajnejja biex infaħru. Di kontet anka f'messaġġ li kemm hu tajjeb li narfu li aħna bħala awliet meta tinħarsu lejn dan Alla din narawh bħala l-missier. Differenza kbira fejn ħafna nies li għandhom twemmin differenti di ma jistgħux jarawha u jifhmuha. Għax għalihom ġast qed imorru quddiem Alla, aħna mhux ġast qed imorru quddiem Alla, meta immorru quddiem missier. Li wedna li qatt mu ħajħallina orfni. U l-ewwel kelma tiegħu tiġa jwettaqa ġol knisja fejn inti tiġa għandek l-omm u l-missier spiritwali. Biex taraw kemm aħna imbirkin u mfawrin minn dan Alla li bl-ebda mod qatt ma jonqosna. Imma dejjem itina fuq dak li tiġa għandna. Jien inħeġġiġkom aħwa li għax ma rridx nieħu ħafna fit-tul, ġifieri. Imma inħeġġiġkom biex tqawwu qalbkom. Taqtawx qalbkom u jekk inti llum jataw għall-ewwel darba ftakar illi hawn inti wasal ġo familja. Tħall ġo familja li lesta li tilqak, tgħinek tikber u tissaħħaħ u hekk inti tista' tkun dak il-persuna li tkun qed tixxerja wkoll il-kelma tal-Alla bħali u bħal ħadd ieħor. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar dak li jkun bniedem qed jippreparaw fuq huwa ġej minn Alla u mhux minnu. Mingħajr ebda qawwa tiegħek huwa l-qawwa tal-Alla biss. U l-importanza fid-dar tal-Alla hija l-għaqda fil-familja. Irridu nkunu maqudin, nħobbu lil xulxin, nejnu lil xulxin, blata għal xulxin. Illa lix meta bniedem jitlaq ħafna drabi jinsa mill-liema familja ħareġ, jinsa minn fejn ġie miżruħ, minn fejn beda l-passi tiegħu, minn fejn bdiet it-triq tiegħu. U tinduna x'tibda tarhom jinxfu. Bħal dik il-pjanta li ġieli taqlaħħa minn ġo qasrija u titfaħħa f'oħra u f'daqqa waħda tmut. Għaliex? Illa lix il-missier fejn żrak ħajisqik, ħajtik tixrob. U grazzi mulej dan il-pulptu dejjem tagħna x'nieklu u x'nixorbu. Hemm messaġġi biżżejjed fuq il-YouTube illi tfittex fuq xi tfittex topic li ma trid ħassib messaġġ lest biex inti tkun tista' tisimgħu. Aħwa għamlu l-kuraġġ, ħeġġu lil ħadd ieħor, ftakru li qegħdin fi żmien fejn iktar mugħaddej żmien qed naraw profesiji jseħħu, qegħdin iseħħu b'mod li ħadd ma jista' jiġħadhom. Min irid jiġħadhom qed jgħid li huwa għami bil-fors u trux. Għax kull fejn tmur tisma' li xi ħaġa kbira qiegħda tiġri. Imma ħajġri xi ħaġa oħra ikbar. Il-qawmien spiritwali li ġej u li diġà jagħtaw u li diġà huwa tagħna għax il-missier sema wedunna. U iwa, flimkien ħanarawh. U ħankunu aħna parti minn dik il-mewġa li l-mulej jrid ikun hawn f'dal pajjiż speċjalment li grazzi mulej
Fi 17 sena l-innijaw rajt profesiji fuqna bħala knisja u qed narawhom iseħħu. Qed narawhom iseħħu kien żmien fejn konna bdejna narawhom ftit, illum qegħdin narawhom jitwettqu kuljum. Qed ngħid dan il-kliem għax irrid inqawwilkom qalbkom biex intom ma taħsbux li mort il-fellowship l-erba' is-sibt u l-ħadd u daqshekk. Imma inti qed tmur fil-moviment tal-mulej. M'intix tiġi bil-qedaw biex tisma' biss, imma taw biex isservi f'dik l-għalqa kbira li hemm barra. Kun parti minna u taqtax qalbek, taħsibx li m'intix kapaċi. Taħsibx li għax żbaljajt m'għandekx ma tistax, għax serraħ rasek li l-ewwel ħaġa li l-missier ħajjejlek kun maħfur jekk inti lest li taċċetta l-maħfra. Kulħadd ħajjiżbalja, kulħadd jagħmel żball, imma l-importanti hu li dak li żball ma tgħixux. Imma ħares il-qudiem u ftakar li l-vittorja tiegħek. Id-demonju hija taħt saqajk. U once li inti ddikjarajt l-isem ta' Ġesu f'ħajtek, dak kollu li mhuwiex ġej minnu kemm mart, kemm saħtiet, daw ma jistawx jibqgħu jiddominaw fuqek. Għax l-isem ta' Ġesu huwa fuqhom kollha. U d-demonju jidher kemm jidher li għandu affarijiet li jista' jkissrek bihom, imma fl-aħħar mill-aħħar ma jistax imissek għax fuqek hemm id-dem ta' Kristu. Li lilek ipproklamak tiegħu. Inti għamiltu tiegħek imma huwa għamlek tiegħu qablek. Kien jaf int minn xi x'ħatgħaddi u x'ħatagħmel u xorta proklamak tiegħu. Importanti li ismek ikun miktub fil-ktib tal-ħajja u jibqa' illa li xqu riġa' ġej u mhux fil-bogħod. U grazzi mulej li aħna fl-imkien bħala familja ħanejnu l-xulxin biex sa dik il-ġurnata neqpaw hemm. Grazzi Ġesu. U nafu li ħafna nies iħossuhom forsi ftit diżappuntati għax ikunu għaddew minn żminijiet diffiċli matul is-sena. U forsi jkunu ta' pis u toqol. Imma ftakar li Ġesu huwa sejjer fil-Kalvarju wkoll kellu l-pis u t-toqol. Imma baqa' jħares il-qudiem u baqa' miexi. Baqa' miexi mhux biss għax rid jerbaħ, imma xrid li terbaħ int. Mela ejjew nagħmlu bħalma jagħmlu. U fil-mument l-iktar diffiċli neqpaw mixin il-qudiem. Ma nħallux il-fatt li waqajt u forsi tkaxkart u tbenġilt tħallihiex tkun id-disfatta tiegħek. Imma qum u għamilha il-vittorja tiegħek fih. Amen naħwa. Grazzi Ġesu. Simulej. Din is-sena ħwa ħatkun imbirka ħafna bħalma għalinna anke l-pastor ħajkonna ħafna attivitajiet fej il-barka tal-mulej żgur ħatkun hawn għalhekk inħeġġixkom ejjew hekk intom li qegħdin tarawna fuq Facebook u fuq YouTube inaqdu magħna, kunu preżenti u lestu ruħkom għal dak li l-mulej irid jagħmel, ejjew b'qalbkom miftuħa. Ħalluha tkun miftuħa u ejjew bistennija li ħatara l-fejqan, li ħatara l-ħelsien, tiġix biss biex tiġi bil-qiegħda mejja bistennija. Għax il-qalb tal-istennija l-mulej jibirika. Men, min hawn li qed jistenna mant il-mulej illum? Hawn xi ħadd qed jistenna dejjem mant il-mulej. Men. U hekk għandu jkun kuljum li jgħaddi stenna mant il-mulej. Għax hu żgur ħajjipprovdilek u jtik. Bħalma jipprovdil dak l-asfur tal-bejt li dejjem isib xiekol u xixrob, aħseb wara lill-ibnu u l-bintu l-Aziza. U grazzi mulej li bħal dan żgur tagħna għaliex tagħna lillum il-persuna li għandu l-berdi, il-Pastor Gordon, il-missier spirituali, tajunna f'din il-knisja u bħalma smajna qabel aħwa li tkellimna u xerjajna minn dak li għaddejna fil-ħajja tagħna miegħu. U għall-istess mod kif il-missier jgħix magħna fil-ħajja tagħna anke l-mulej. U ta' dan hemmhekk tara kemm veru l-mulej ikun qed jaħdem b'dak il-persuna. Illa għaliex tara l-istess image, aħna nkunu l-image tiegħu. Amen. U grazzi mulej li aħna mibnijin fi knisja fejn hija mibnija bħal familja. Tinsewx li Alla jħobb il-familja. U l-iktar ħaġa li l-demonju jobod il-familja. U għalhekk jipprova jiġi, ikissira u jfarraka. U jekk inti persuna li inti forsi tlaqt u tixtieq tiġi lura, ejja b'qalbek lesta b'ndiema, ejja lura, erġejja postok.
ftakar li anka li ben il-ħali telaq. U telaq bil-ħa kollox. Imma x'ħin zvojtja. X'imma kien baqalu xej. Ftakar kemm kienet tisbaħ l-imħabba tal-missier. U meta ma allura ġim il-uħ saħansitra sar festin. U hekk isir għalik once li inti terġa' lura ant il-mulej. U jekk tlaqt tkissirx is-saltna talla. Illa li il-fatt li inti tkun qed titkellem kontra dik il-knisja li int forsi kont tmur kontra dak ir-raj li kien jieħu ħsiebek, inti m'intix tagħmel ġid. Fl-aħħar mill-aħħar mhux is-saltna ta' dak il-bniedem qed tkisser, imma s-saltna talla. Għax jekk dak il-bniedem kellu jasal biex għal Kristu, kellu jasal għand Kristu, blisema minn għandek jgħidlek jien nista' neqpa' fejn jien għax m'hemmx differenza. Mela eqpa' ħares qudiem u erġa' lura postok. Ħu postok u erġi' b'daqdi fejn suppost inti kellek taqdi. Illa li x'parti minn dak il-ġisem hemm ferita llum. Hemm ferita x'naqset. Kull parti li tonqos mill-ġisem hemm tirrealizza kemm importanti. Meta weġġajt saqajja u ma stajtx ninħasel għax ma stajtx nimxi sew, irrealizzajt kemm huma importanti saqajja. Meta ma stajtx imur nilgħab logħba futbol, irrealizzajt kemm kienet importanti saqajja. Ħafna drabi jaf tkun idejk, sempliċiment subajk. Anka żgħir ta' saqajk li meta tirqtu tkun titilħaq titla s-sema qabel. Ħabba l-uġieħ. Anka subajk jibda jkanta ħallelujja dak il-ħin. Biex jekk inti tħossok li żar wieħed fil-knisja, jekk titlaq inti l-ġisem daqshekk ħajħossu ġieħ ukoll. Għax inti daqshekk int importanti. Int min int importanti. Tant kont importanti li l-ikbar wieħed mitalik. Amen. Ejja mhux bil-wieqfa ħawa. Ejja mhux bil-wieqfa. Nixtieqek kif nieħdu ftit minuti oħra kemm l-ewwel ħaġa il-ġodda nħeġġiġkom biex illum hekk kif ġejtu hawn intom ma ġejtux hawn b'kombinazzjoni, imma l-mulej ġabkom hawn għax iridkom fid-dar fejn hu jrid jiżrakom biex tkomplu tikbru. U għalhekk nixtieq anke li nitlob anke ma' dawk li hemm id-dar ukoll ejjew nagħlqu għajnejna aħwa. Nagħlqu għajnejna ħalli flimkien nirringrazzjaw il-mulej. Mulej Qaddis nirringrazzjawk tal-lum missier, nirringrazzjawk li tajtna opportunità oħra mulej. Tajtna opportunità oħra biex niġu quddiemek missier Qaddis. Grazzi li inti tajtna l-kuraġġ kollu li aħna għandna bżonn mulej. Qawwilna qalbna fik mulej. Ħalli qalbna tkun it-tron tiegħek missier. U niddikjaraw missier li aħna sejrin il-fuq u mhux sejrin l-isfel missier Qaddis. Aħna ħanimxu minn glorja għal glorja missier. U ħajjitna tkun dik li tagħti glorja lilek biss missier. Għal glorja tiegħek missier Qaddis. Amen. Inħeġġeġ il daw kollha li qegħdin jarawna biex tkunu magħna nhar terba' u nhar ta' sibt nibdew fis-7 u anka nhar ta' ħadd fl-10 u issek ukoll kif ħajkun hawn it-talb kuljum fis-6. Ejjew inaqdu magħna. Ejjew inaqdu ħalli flimkien inkomplu nitolbu u nfaħru lir-Re tar-Rejiet għal glorja tiegħu. Amen. Narawkom aħwa, grazzi. Nixtieq illi nistiednu l-ġodda, speċjalment jekk intom tixtiequ ħalli niltaqgħu magħkom ukoll.